Rabja kbira fost l-operaturi tal-Open Top Buses għal Transport Malta u l-Viset li kawża tan-nuqqas taqbil bejniethom dawn l-istess operaturi qed jispiċċaw b'mod regolari jiġġieldu bejniethom. Kollox beda fil-bidu ta' dan ix-xahar meta l-Viset tad direct order 5 gabbani minn fejn jinbijaw il-biljetti lil żewġ kumpaniji tal-Open Top Buses. Min-naħa tagħha Transport Malta tat lil Ċanċu Supreme Travel post minn fejn ibiħ il-biljetti. Post li ftit li xejn jagħti impressjoni tajba lit-turisti għaliex jinsab imdawwar bat ta' skips u intina ta' skart iġġenerat mir-ristoranti tal-istess waterfront. Apparti li biex il-coach tabbi lit-turisti din qed tispiċċa timblokka triq. Il-problema li għandi jien bħalissa li qabel kont fil-boot number 2 u tawa b'direct order lil ħaddieħor. Jiena kont hemmhekk kont tru ħaddieħor ġifieri, issa qabdu tawa lil ħaddieħor b'direct order. Jien illum m'għandix boot minn fejn opera. Dan il-post jallokaw Transport Malta lil ta' Ċanċu Supreme qed itellef lill-operaturi oħra tal-Open Top Buses. Dawn qed jilmentaw li bl-attitudni ta' Ċanċu Supreme huma spiċċaw jitilfu l-liq tagħhom għaliex it-turisti mhux qed ikollhom l-opportunità jaslu tal-istent tagħhom li jinsabu fit-tarf tal-istess waterfront. Mhux kulħadd l-istess, hawnhekk minnu stmat ħafna min għandu s-saħħa stmat ħafna. U minnu biċċu ħaddiem bħal l-ewwel wieħed niġew biex naqla li jra l-familja ma stmat xejn. Di ovvjament tikkrea konfużjoni, tikkrea ħela ta' ħin għax aħna jkollna nitfgħu managers, impjegati, diretturi, l-viset ukoll ikollhom jitfgħu extra security bl-ispejjeż jinqasmu fost l-operaturi biex jaraw illi in-nies it-turisti l-ewwel nett jiġu milquha minn fuq il-vapur b'mod edukat, mhux b'ħafna għajjat u nies jimbuttaw il-xulxin u nies jimblokkaw il-passaġġi. Ġejna milli konna u fimni għax aħna hawnhekk inħallsu għandna il-renti u l-pagi tan-nies li jaħdmu hawnhekk u laqas qegħdin infenduhom għaliex qegħdin jidħlu bil-coaches hemmhekk, qegħdin iwaffqu l-coaches l-Open Top Buses jiġifieri fuq stands li mhux suppost iwaffquhom hemmhekk ta' Transport Malta jħalluhom għaddejjin jisu xejn mu qed jiġri xejn. Dan it-taħwit kollu fil-Valletta Waterfront qed iħalli impressjoni ħażina ħafna f'għajnejn it-turisti li qed iżuru pajjiżna bil-cruise liners, hekk kif ta' kuljum qed ikun hemm ħafna ġlied bejn il-ħaddiema ta' dawn l-istess operaturi. Ġlieda li llum saħansitra waslet sabiex Nazzareno Abela u ibnu Xon Abela, is-sidien tal-Open Top Buses tas-Supreme spiċċaw ġew arrestati.